Ir-reħqaw li karatterizza ħadd il-għid fil-għodu ma żamx l-eluf ta' familji milli attendu għal porċessjonijiet tradizzjonali tal-Irxoxt. Illum il-Knisa Kattolika qed tiċċelebra l-ikbar festa tagħha il qawmim mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Diversi knejjes madwar Malta għawdex kif hija tradizzjoni kull sena joħroġ il-vara tradizzjonali ta' Kristu Irxoxt. Attività avvenimenti li għadu sal-lum il-ġurnata sal-prezent jattira interess u popolarità fost eluf ta' Maltin u Ċina. Dall-avveniment ta' kull sena jaqgħet il-poplu f'ċelebrazzjoni għar-rebħa fuq il-ħażen. Il-porċessjoni ta' Kristu Rxoxt li ħarġet mill-Knisja ta' San Ġorġ bħal Qormi kienet akkumpanjata mill-Banda Niċi u l-Banda San Ġorġ. Din kienet l-ewwel darba li ħarġet din il-vara wara xogħol ta' restawri li sarilha, l-ewwel wieħed fl-aħħar 200 sena. Fost oħrajn sarilha xogħol fuq is-suldati Luti li nżebgħu fl-aħdar, sar tindif tad-deb waqt il-vara nkixfilha disinn li ma kienx jidher qabel. Apparti fiż-żewġ parroċċi bħal Qormi f'Malta l-porċissjonijiet sar ukoll f'Bormla, il-Birgu, l-Isla, Ħalaraw, il-Gżira, Mosta, Naxxar, Raħal Ġdid. Ir-Rabat, ħaż-Żebbuġ u Żejtun. F'Għawdex fil-Fontana, Kerċem, Nadur, Għala, Viktorja fiż-żewġ parroċċi tal-Katedral u dik ta' San Ġorġ, ix-xara u Żebbuġ. Ma naqsitx il-ġirja tradizzjonali tal-vara u d-berik tal-figolli u l-bajtalajt, il-tfal tant ikunu qed jistennew b'ansjetà.